Nilqakom għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn flimkien ma' Lino Ċini llum ħanitkellmu fuq pjanta illi nsibuha ħafna f'Malta, ħafna min nies ovvjament fil-kampanja joħorġu jfittxuha, u hawnhekk ħanaraw kif nistgħu niżirawha id-dar illi hija l-pjanta tal-kappar. Sewwa. Mela, inti qed nistgħu niżirawha d-dar. Di mhix faċli biex tnissel aw tkabbara, di mixtrija minn nursery sewwa. Jekk jiena ngħid ħanipprova għandi battikata biex innissel u jew nkabbar waħda minnha. Issa fin-natura jiffjorixxu jikbru faċilment. Mela, din trid art sinjura ħafna. Di pjanta mediterrana. Issiba in-naħa t'isfel tal-Mediterran, l-Afrika ta' fuq u anke il-Lvant Nofsani u l-lum anke l-Awstralja. Apparti minn dak, biex tkabbara din, aħna f'dal każ ġibnija minn nursery, sewwa. Trid ħamrija sinjura ħafna. Għaliex naħseb huwa diffiċli tkabbara miż-żerrija tagħha stess. Mhux daqshekk faċli. Iż-żerrija tagħha toħroġ mill-fjura. Mhix daqshekk faċli kif qed ngħid. Iva, trid ikollok art fertilizzanta tajba ħafna, ma tridx ħafna ilma, u waqqas ma trid post kiesa ħafna, għalhekk Malta tifjorixxi għax għana ma niżlux taħt iż-żewra pereżempju. Issa din tagħmel mela aħna nieklu il-kappar li huwa l-fjura tagħha. Dak jagħmel 16 sija miftuħa l-fjura tagħha u terġa' tagħlaq. Aħna niġbruh u wara 10 ijiem tista' terġa' ddura u taqta' minnha. Sewwa, issa. Si bħala pjanta, bħala xemx. Ħadd tista' titfaħħa fid-del jew trid tħallija fix-xemx? Pjuttost fix-xemx, trid ħafna xemx, iva, ma daqgħix xemx. Din tikber pereżempju qisu metru u nofs fl-oli, imma mbagħad tifresh il-frijej tagħha, jiddendlu. Din għandha l-weraq tagħha qiebes ħafna u iservi ta' kompost tal-pjanta stess. Jaqa' għax hi tanti folta illi kważi biex tippenetra tissera għax folta ħafna. Kifat, trid art fertili u mhux daqstant ilma. Min proċess imma illi aħna għandna pjanta żgħira hawnhekk sakemm tikber. Naħseb hemm moment ta' żmien illi nistgħu nibdew nieħdu ftit minnha. Iva Darel, għandek l-ewwel sena biex tistabbilixxi lil anfisha. Imma mbagħad tibda toħroġ il-fjuri. Issa dina tagħmel fjuri sbieħ ħafna ta' fjuri bojot fuq zokk vjola hekk jew fir-roża. U kifat, kull ma jagħmlu 6 ħisja miftuħin u jerġgħu jalqu. Ma aħna dak li naqtaw il-fjuri. U mbagħad nagħmluhom fil-ħal u s-salmura. Iżda mhux propjament frotta, hija fjura li qed naħred niklu. Iva, il-fjura. Aha, issa, mela, din hawnhekk għandna pot biex inkabru ilha għax trid fejn timraħdi biex tikber. Issa fil-pot għall-pjanta bħal din biżżejjed forsi daqs biżżejjed imma eventwalment ikollok bżonn tkabbar jew tista' anke tagħmilha fil-ħamrija jkollok ġardina u hi tikber ma mhix invażiva. Taf għandek xeruq pereżempju li jifirxu fil-bot tikber sintendi imma sabiħa minnha fjew kontrollata. Issa, nkomplu bil-proċess biex nirripottjawha sewwa. Issa, mela, hawnhekk għandi reċipjent ikbar milli kienet l-eruq diġà qegħdin ifittxu fejn jimirħu. Issa hawnhekk nagħmel bħal ħofra fejn jkollha biex toqgħod u ndawwar il-ħamrija magħha sal-parti ta' fuq l-eruq. Ħanżif il-ħamrija għax ma rridux ħallu l-eruq fl-arja ta' u mbagħad wara li nkunu lestena mill-parti tal-ħamrija intu ftit ilma kemm tkunu mduża l-ħamrija. U din lesta biex kompli tikber. U għandek pjanta tal-kampar id-dar fejn ovvjament tista' minflok toqgħod iddur il-kampanja u tieħu dak li qed tagħti natura għandna in-natura id-dar. Iva, u f'dan qies taf tikber ġmiela ta'. Grazzi Lin, grazzi tal-informazzjoni. Nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa
tad-dar.